Il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma tas-Settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard ippreżenta l-warrants lil 6 avukati wara li wrew il-kompetenza tagħhom li jeżerċitaw il-professjoni legali. F'dan ir-rigward semma l-livell ta' investiment bla preċedent fir-riżorsi umani li qed isir fl-istituzzjonijiet kollha tal-ġustizzja f'pajjiżna. Dan l-investiment qed ikun ikkumplementat minn riformi leġislattivi sinifikanti u investiment fl-ispeċjalizzazzjoni. U saħaq li riformi fis-settur tal-ġustizzja għad ma jkunu faċli, però l-Gvern determinat li kompli implementa riformi importanti u meħtieġa fis-settur. F'dan il-kuntest u refera għal riformi oħrajn li se jkunu qed jersu għal proċess leġislattiv fil-Parlament, inklusi riforma fil-Qorti tal-Familja u dik marbuta mal-proċess tal-kumpilazzjonijiet. Iż-żieda ta' aktar avukati fis-settur tal-ġustizzja huwa tragward dejjem aktar importanti għas-settur innifsu għaliex huwa settur li qed ikompli jitrasforma ruħu b'riformi u investiment bla preċedent li ċertament għandu jwassal biex iċ-ċittadini tagħna ikomplu jirċievu servizz li jilħaq l-aspettattiva tagħhom u jirrifletti wkoll iż-żminijiet tal-lum. Iċ-ċerimonja kienet indirizzata wkoll mill-imħallef Anthony Ellul u rappreżentant tal-Kamra tal-Avukati, Dr. Paul Mikallef Grimo.